Investiment sportiv ta' 6,700,000 € f'Marsa Scala se jissarraf f'żewġ proġetti kbar f'din il-lokalità fin-naħa ta' isfel ta' Malta. Is-sibt filgħodu il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar il-bini ta' pitch ġdid tal-water polo b'investiment ta' 4,200,000 € filwaqt li inawgura l-ground ġdid tal-futbol li sar b'investiment ta' 2,5 miljuni. Fiż-żona magħrufa bħala ta' Siberja se tinbena faċilità sportiva li se tospita fost oħrajn pitch kompletament ġdid tal-water polo ta' livell internazzjonali fejn se jkun jista' jsir it-taħriġ tal-hawn. Il-faċilità se tkun magħmra bl-aħħar teknoloġija favur l-ambjent f'dak li għandu x'jaqsam mat-tisħin u l-ħażna tal-ilma. Se jkun hemm ukoll ristorant. Ix-xogħlijiet se jsiru kompletament mill-Gvern taħt it-tmexxija ta' Sport Malta biex ġala darba ikun lest il-proġett jgħaddi f'idejn Marsa Scala Sports Club. Il-President tal-Klabb tal-Water Polo Aaron Simpson qal li kien ilu jinħass il-bżonn ta' dan il-pitch ta' livell internazzjonali. Jidher ċar illi il-faċilitajiet sportiva ħajkunu hemmhekk għal dan l-isport akwatiku u għalhekk huwa importanti wkoll proġett bħal dan tagħna illi jkollna wkoll fil-lokalità tagħna għaliex bħala Marsa Scala aħna we're a fast growing population ukoll naħseb waħda mill-iktar f'Malta u għaw ħafna tfal żgħażagħ u l-problema tkun ħafna drabi loġistika biex ta' trasport biex jitilgħu fix-xitwa tal-qroq. Intant ftit passi l-bot propju ħdejn l-impjant tal-Waysurf, il-Prim Ministru inawgura kumpless sportiv ġdid li jinkludi fih il-grounds ġdid tal-futbol, proġett li kien ġie mħabbar fl-2016 mill-Gvern. Fl-inawgurazzjoni tqal kif dan il-pitch tal-futbol huwa approvat mill-FIFA u l-faċilità imamra bi kwartieri għall-użu tal-Marsa Scala Football Club u sala tal-konferenzi fl-imkien ma' uffiċini u restorant li jista' jiġi kummerċjalizzat. Il-President tal-Klabb Pierre Micheli qal li dan il-ground se jintuża kemm it-tim tal-kbar u anke min-nursery. Ejwa importanti ħafna fejn konna taħriġ, qabel konna niġru ġo grounds oħra u it-tfal kien kważi impossibbli biex jilħqu lan tagħhom li imorru ġo l-grounds. Jiġifieri hawnhekk it-taħriġ se jkun famuż għalina. Konna nagħmlu ħafna tentattivi, mnalla kien dal-Gvern li semana ġifiri u ħarġu t-tenders u il-ħolma saret. Fil-konferenzi ta' żewġ proġetti bit-tema Surplus għan-nies, il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega li din iturija ċara ta' fejn qed imur is-surplus. Innota li l-popolazzjoni ta' Marsa Scala hija waħda żagħżugħa u għalhekk inħass il-bżonn li l-Gvern jinvesti f'din il-lokalità. Il-Prim Ministru appella biex kull min juża l-kumpless ġdid jieħu ħsiebu sew biex jekk il-Gvern jiġi biex jinvesti iktar f'din il-lokalità jinvesti fi proġetti ġodda u mhux ta' manutenzjoni. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isports Clifton Grima spjega kif l-infrastruttura sportiva hi parti mill-istrateġija tal-isports li se titnieda fil-futur qarib. Dan il-mod ħankun qegħdin nassiguraw illi t-tfal tagħna jkollhom l-għodda kollha neċessarji sabiex ikunu verament jistgħu jiksbu l-aqwa riżultati fuq livell nazzjonali iżda fuq kollox lil minn xtutna. Intant fiż-żewġ konferenzi ċ-Chairman ta' Sport Malta Luciano Busuttil u l-Kap Eżekuttiv Mark Kotajar taw rendikont tal-proġetti sportivi li saru fl-aħħar snin minn din l-entità semmew fost oħrajn ix-xogħlijiet li għaddejjin bħalissa fuq l-ewwel pixxina msaqfa fil-Kottonera. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.